Jaqgħu mistħi? Le, mhux mistħi, ma tantx għandi esperjenza sabiħa magħkom jien. Għaliex hi? Biex tkun taf qiegħed għax batuni hawn. Batuk? Min bagħtek? U ma ġejx biex taqra lill-futur, ħabib tiegħi. Le? Ġejt fil-passat jien kellix naqsam wieħed bħalek. Sewwa. U fotti li ħajti. Sewwa. Fuq parir. Okej, imma U ħanuħu parir minn għandek. sewwa. Għandek flus? Kemm trid? 50 euros? 2 minutes? Kollox sew. Tajjeb. Beda l-ħin. Single? Ma ġejtx għalhekk. Ġejt biex forsi għal-futur, le? Għall-futur. Tajjeb. Qed narawek li tixtieq xi ħaġa fil-ħajja ma mhux qed jirnexxielek. Tafx nixtieq inġib mill-ħajja lura dak li tlift. Kapaċi tiegħu inti? Jiddependi xi trid. Irrid insib il-paġina ħaġa ħabib tiegħi. Sew. Għax ngħidulu kollega tiegħek. Kollega tiegħek. Le, Il-pass li mhux- ġelli nagħmel lili jien kollega. tlift ħajti. Il-futur tiegħi fottiju li biex ma ngħidx kelma oħra. Però kulħadd għandu l-futur. Jiġifieri jekk hu qallek li ħadd tispiċċa. Inti tippretendi li tiġi hawn. Tistaħ il-flus tan-nies. Sorry, ta' Iddawwar dil-qaħbeċ ma nafx iż-żikki. Excuse me! Excuse me! Go and get out! Gonna call the police now!